issa m'għandniex aktar xi ngħidu. Għaxen noqgħod nirrepeti l-istess kliem. Tieħux deċiżjonijiet li tista' tibqa' tbagħti l-konsegwenzi tagħhom għal ħajtek kollha. M'għandix deċiżjoni għax nieħu. Id-deċiżjoni għadda. Jiġifieri lil Sużanna ma tridix aktar awġew. Imma baqalix aktar x'nagħmilha. Stenna. Susanna tibqa' hawn mela. Alla qed jippremja. Stenna! Jien għal Susanna qed li tibqa' hawn. Lit-tarbija ma nżommix. Jiġifieri Twellet, imma lit-tarbija ma rridx hawn. Ma li titwieled tingħata l-Istitut tas-Sorijiet bil-kondizzjonijiet li Susanna ma tkunx taf fejni u min hi. Issa portu dawn il-5 xhur li fadal, imbagħad nagħlqu l-bieb darba għaddejjem. U hemm tagħlaq l-istorja kollha. Għad jiddispjaċik. Tinsiex li Susanna għandha żmien tagħha. U tista' taqbad u titlaq minn hawnhekk u ma taraħx aktar. Ikun lekar. Taħseb li mek sa tkun kuntent imbagħad. Taħseb li jen kontent issa? M'hemmx soluzzjoni aħjar. Isir dak li suppost isir. Jalla fix-xhur li ġejjin tibdel femtek. Fix-xhur li ġejjin se nkun ċert aktar milli ċert issa. Sa nitlob għalik. Itlob għalija kemm trid, imma l-affarijiet oħra. F'dil ħaġa m'għandekx għalfejn. Jien qed inġibru biss kont id-drawwiet li trabbejt fihom. Id-drawiet li ma bnewx fuq l-imħabba m'għandhomx ikunu. Inti qed tara xi mħabba f'dan kollu? Long Grable qed qassis. Ma tafx li dan huma xejn għajr ġibt it-muqżiża tal-ġisem u xejn aktar? Ma li bintek aċċettat il-qada tagħha bħala hom. Hemmhekk bdiet l-imħabba. Kull twelid huwa mħabba. Mela jekk hu hekk se jkolli ngħidlek li l-imħabba mhix biżżejjed. Se jkollu jkun ħadd ieħor li jħobba dik it-tarbija. Il-bot minn hawn bla ħadd ma jafa mingħajr ma tħalli d-del tagħha fuqna. Deċiż, Long Grable! L-lur, jonna sekk għalik. Aktar billi tolbintek. L-onur! L-onur! L-onur kollox! La tridni ngħidlek tiegħi wkoll semat xi ħaġa. Jiena s-semat tiegħek la naf, u lanqas irid inkun naf. Li naf jien hu dak li ġaħadtilkom. U hekk tismajtu jgħajjat? U ngħid li kien jgħajjat, kien jinstema minn barra. U smajtu jgħid li? Li t-tarbija ma jridix wenz. Emmen tefek kont taf li qed lil Long Grable. Smajtu b'widnejja stess isemmeħ bismu, għallu fim Long Grable. U kemm il-Long Grable għandna aħna fir-raħal. Ma nix ngħidu Long Grable u għedha. Dawn Prosper ukoll. Mal-aħjar ma ngħid xejn. X'qed taħseb ġan? U jien nafx qed naħseb. Imma possibbli. Possibbli xi ġan. Jiena naf. Da kif jagħmel isu mutu jibda ma jkomplix. Jien nafx qed jaħseb dak Isa patist fiex ta' xajdinna. li Long Grable imdaħħal fil-biċċa. Imdaħħal fiex? Imma kemm se ddumu ma tifhmu.
Ma nizliġ dik? Għad. Das goes. Dik issa tibda tissi toħroġ barra. Mhux bil-fors. Det tidher li jitqila. Trid tkun għama biex ma tindunax. U n-nis ġa jafu. Dal-għodu klinsa kullħat tajni fuqi. Daqqa t-dunu li raħal xer, kullħat sar jaf. Raw biex il-lejl juħor diħla għandu ngrejbel. Aktar li juħor marra għada għandu. Kultant. Sata. Xejn, ara, aħjar xejn. U inta mill-li pjaċir toqox nawaħ. Għamilt il-lejl kollu d-dur minn naħħa l-oħra, ma stajx norqot maħabba fik. Ej, għanda l-fin nawaħ, mux aħna. Minti konti bes wis maħħa. Misek tati għaftit tan-nifs. Ġaj taċċettajta f'dari. Diġa tajta nifs. Ma dik it-tarbija li t-ġorġa ġufa? Le, fimt? Le. Laqqasik għaddis inkolla mis-sema għax le nibqa' ngħid. Malli twellet, it-tarbija toħroġ minn dak il-bieb u ħadd aktar ma jerġa' jisma' biha. Ma dik biċċa minna. Dik laħama b'demma ma tisax iċċaħada minna. Aħjar għalija. Kemm messa għamlet l-affarijiet fuqhom. Hemm aħna għadek qed tgħid stess li għajnejn nies ħassejthom fuqek. Anki aħna qed imbagħtu minħabba fija. Isma wara kollox, ma nasibx li Susanna tagħna kienet l-ewwel waħda tal-iżbaljat. Żbaljat għax riedet, għax intilfet wara xi ħadd li moħħu biss biex jissodisfa lilu nnifsu. U sa ngħidlek għall-aħħar darba lilek, ma rridx nisimek titkarrab iżjed. Fehmti, min issa nbiddilha? It-tarbija laqqas tilħaq titwielek li ma noħodix jien stess għand is-sorijiet. Ejja, sinjura, dik patata f'kapoċċi f'basal, min il-ħaxi fres bil-għabdi, ejja wixtru. Għanna raġan, dekkala. Għajt il-loba, kjab il-patata, u l-bajt friska ktrit. Fejn sejna? Għamil fejn sejna? Għajna xandu! Inti x'sejna warajja wkoll. Allura x'nagħmel? Ħalli għawel ħedha min jaffaj marret issa. Tinħeba min-nies dak li marret tagħmel, tinħeba min-nies. X'isena għandu tifu zaħib li ma nafx qed jiġri taħseb. Dak li kellu jiġri ġara issa. Għal ma murnex konsil. Mari, għandi l-patata, u l-bajt friska, tiċċillum. Tiġġara l-għalabdi. Għandek tajt kullħat biex jisalejkux fid-dinja. Ħaħatini. Forsi kif ħarġet tiċċem x'għandi ġiex tiħweċ u murna xorru. Għalikom. Allura ma għadlekx fej sejra. Kull ma qajt li min issa ndumu telqet. Nadlek isewa ħsibta li ġiet għandek. Hawnhekk ma ġietx, jekk ma marrex fittixni knisja. Kieku taf kif jinmoħli fiha. Kien nixtieq ngħidilha xorti. Ma minħabba missiera ma nissugurax niftaħħa li. U santa paċi, din sa tittanta wkoll. Kemm qed inħabtu xeru każa u ngrejt. L-importanti mhux kemm tħabtuni, imma li l-affarijiet jiġu tajjeb. Issa nħossib jien din il-biċċa. Grazzi don grejt. Grazzi ħafna u benedizzjoni. Kun imbrik.
issa tara kif ma jeritx. Ranġaħuli Susanna xi ma nafx kejn. Ġib għal ranġaħulek. Tiżgur fiżiċ ħatibqa'. Imma fuq dik ma jiġux tfal, it-tfal jiġu bil-vapuri. Iva naf it-tfal jiġu bil-vapuri. X'hekk Susanna? Ommi dejjem hekk tajt. Lest il-vapur tiegħi Susanna. Ha, kieku kellek karti kbar kon nista' nirranġaħulek aħjar. Dak żgur mhux ħajġu tfal daqs kemm hu żgħar. Xi darba rrid ngħid lill-mama biex jekk ikun ġej xi vapur minn li bit-tfal toħodni narah. Sab fuq rasa ċokoladu. Għalfejn qed jitgħaġbu dawk. Selli fil-vleġġa naqbad fih jien. Jekk naqbad ieħor intenni. Ara naqra kemm huma kattivi das-subien joqtlu l-safar. Mhux għalhekk jiġu fil-widdaw biex joqtlu l-safar, jaqdu l-granċulis fil-ġieb u jqaxxu n-narċis, il-narċis, il-bulkiet u l-millin. Ara inti l-fuq għax ma nitlaqx ngħid il-moħqija kollha. Ħalluhom l-safar jekk kattivi. Ħalluhom, imxu l-fuq. Għadlak fejkom. Irrid inkun naf. Il-qabbina tal-iskola ilha li daqqet. Fejn għaddalik? Irrid inkun naf qed tifhem. Il-wiet ma, morna sal-wiet jina u sabi. U min kontu? Bnid biss kontu jew kien hemm is-subien magħkom? Bnid biss ma, is-subin marru għal-rasom minnaħa l-oħra tal-wiet ma kienux magħna. U x'għamiltu l-wiet? Għadna niġu wara xulxin għal-pissiġar. Imbagħad fajna l-vapuri tal-karti ġol-ilma u għadna nħarsu li hemm mixin. X'iżjed? X'iżjed? Xejn ma! X'iżjed? Diġà għedlek, imbagħad fajna l-vapuri ġol-ilma. U għatu taraw il-vapuri fl-ilma, daqshekk biss? X'iżjed? Xejn iżjed ma. U għadna nistarlu l-vapuri mimlijin bit-tfal. Anki sħabi jafu li tfal jiġu bil-vapuri. Imma bil-vapuri ta' veru, ta' mhux bħal dawk tagħkom. Ma nafx li mhumiex vapuri ta' veru. Mela kif jiġu tfal fir-raħal tagħna? Jien qatt ma rajt vapuri qabel li fuq l-istampi tal-kotba tal-iskola. Xi darba nieħdok tarhom ta' Susanna. Imma rridu mmorru l-bot ta' il-bot ħafna. Iġifieri aħna ġejna minn fuq vapuri li ġew minn x'imkien ieħor. Iva, Susanna. U jekk toħodni l-bot inkun nista' nara tfal neżlin minn fuqhom. Ta' żgur li tara tfal niżlin minn fuq. Imma rridu mmorru l-bot ta' il-bot ħafna. Kulħadd jaf imma ħadd ma rom il-vapur il-bot minn hawn qegħdin. Xi darba nieħdok. Issa kul. Ma nistax ngħix fil-qagħda li jien. Issa, u l-5 xhur li ġejjin. Lanqas nista' nibqa' ngħix il-ħajja tagħhom mhix miż-żewġa. Miċħuda minn dawk kollha li għandhom ikunu l-aktar l-qreb tiegħi u li jriduni nitbiegħed minnhom kemm nista'. Qishom qatt ma kienu jafuni. Jiferduna lejli u
hekk. Kif nistgħu ninfirdu minn xulxin? Jekk aħna biċċa waħda. Susanna! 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 M'hemm xejn aktar x'nagħmel. Ħaġa waħda. U ta' malajr. Tħol kollox. U kollox jintesa'. Lili tifridni mid-dinja u mill-inkwiet tagħha. U lit-tarbija wkoll. Li ma tafx x'inhu jiġri. U lilhom ibatu s-soba ta' ħajjithom għal-dejjem. Jibqgħu ħajjin. Sakemm jibqgħu ħajjin, ikollhom ikomplu jsofru s-soba ta' qalbhom xierfa. L-onur tagħhom jgawduh wieħedhom imxarrab bid-dmuħ tad-dieqa li jkollhom iġorru magħhom sakemm jinżlu f'qabarhom. M'hemmx risposta aħjar għalihom u għal kulħadd. Għalija wkoll. U anka għal min qed inġorr f'ġufi. Li bekk ma se tbagħti xejn. ħadd mu se joħodili, ħadd mu se jaħqara l-bogħod minni. Min ma jafx, ma jbatix. Aw, ġrali li ġrali. U aw, sa jintemm kollox.
Ma min mort mora dari. Melek it-tarbija tiegħi. X'jagħmel issa? Jien ma rridix. Le. Aziza. Susanna! Iqaf, Susanna! Isma' minni, ninżel minn fuq dik il-ħelsa. Isma' lejla. Ejja ħalli nitkellmu qabel ma tagħmel xi ħaġa. Isma' minni, Susanna. Ejja ħalli nitkellmu. M'għandix nisma' aktar. La minn għandek u lanqas minn ħadd ieħor. M'għandi bżonn l-ħnina ta' ħadd. Fimt? La għalija u lanqas it-tarbija tiegħi. Tiegħi fimt? Tiegħi biss. It-tnejn li aħna ma jridunix. U aħna t-nejn ma rridux neqpaw. Tersaqx law! Sewa, min issa nersaqa. Immissa x'sa tagħmel għajt? Se nagħmel dak li jaqbel għalija. Mat-tarbija. Għax ma tagħmilx dak li jaqbel lilkom it-tnejn. Għax ma tagħmilx dak li jaqbel lil min iħobbkom ukoll. Għandi ħadd ma iħobb. Jien nista' nħobbok, Susanna. Taf li int raġel tajjeb. Tqassis. Tistax tqobb. Inti x'ommi. Jew missieri. Jew. Jien nista' nħobbok, Susanna. Jien nista' nħobbok bil-mod tiegħi, Susanna. Xi tajt kieku kelli ngħidlek li kien għal ommok u għal missierek li jiena ninsabaw. X'kont tajt? Kont ngħidlek li ma jistax ikun. Impossibbli. Mhux impossibbli, Susanna. Ommok batitni hawn biex infittxek. Ommi batitek. Kif jista' jkun? Le, mhux veru. Mela dan ifisser li jien qed nikdeb? Le, minix qed ngħid li qed tikdeb. Imma inti qed tgħidli dal-kliem biex tagħmel kuraġġ. Mela jiena kif naf? Kif ninsabaw? Imma ommi ma tafx li dawn. Jien ma tilħat li ġejja hawn. Ommok ġi tkellimni. Ma qaltlix li qiegħda hawnhekk. Imma ommok qed issofri ħafna, Susanna. Kif ġejt hawn? Kif kont taf li qiegħda hawn? Trid tgħid illi hawnhekk mhux posti, mhux dan li trid tgħid. Kieku jilbħek xi ħadd hawn fil-kwiet. Assis u xebba tqila fil-wied weħidhom. Kieku jilbaħni xi ħadd hawn. Mela jaqtaw il-kurzita ta' min it-tarbija. In-nies għandhom dritt jimmaġinaw, Susanna. Imma għaliex dejjem taħseb dwar x'jaħsbu n-nies. Dan huwa wieħed mid-difetti tan-nies. Jingħadlek li kulħadd huwa mitnem. U hemm dnubiet differenti. Għandek ma tlix kif ġejta? Mhux int stess kontatli fejn intqajt mal-ġuvni u sar kollox. Tiftakar
tiftakarx. Susanna, mhux aħjar tinżel minn fuq dik il-ħerza. Tridni ngħinek. Int qassejs. Daqshekk, minix raġel ukoll. Ejja minn hawnhekk. Sakemm nagħti il-ħerza. Ma rridx inkun naf aktar, ma rridx inkun naf minnu. Alla ħares neġi wiċċimbiċ miegħu. Ma rridx nisma' li jeżistija u se jesaq dawn inħawi. Laqqas niesu ma rrid inkun naf minnu ma għalija razzu kollha ma tesistix. Jiena bħalek naħseb. Hemm issa li jemmen, wara kollox dik bintna. Ma tistax tobsor dik il-nul li waqaħħa. Nafu biżejjed l-irġiel. Għax twaħħal fl-irġiel. Jekk kienu waqqaħħa kienet ilu waqgħet. Setet ma waqgħetx. Kolla waqgħet m'għandix aktar binti, dment li jom mhux miż-żewġa. Jaqgħu m'għadekx li konti int issa. Tbiddilt ma' żmien, tħalli tbidlek tifla li tilfet aqala u ġieħa ġejn. Ma nafx. Jien naħseb illi jistgħu jiżżewġu. X'jagħmlu? Ara ma nerġax nisma' kliem bħal dan hawn ġew. Mela x'jagħmlu ma jiżżewġux. Le u le! Żwieġ ma jsirx hekk. It-tarbija ma tnislix fi żwieġ. Hemm liġijiet li għandu jħarreshom kulħadd. Kull min irid ikollu rispett għall-oħrajn. Aqleb ħalli nieklu. Stenna ħajsir ftit ieħor. Jaw qed tistenna lejla tiġi lura? Aqleb ħaniklu. U stenna ħajsir ftit ieħor kemm sibla paċenzja. Wara kollox itidni nistennaj. Qalbi dejjem ittaqtaq li toħroġ ma tiġix lura. Aħjar jekk ma tiġix lura, ikun jaqbel għal kulħadd. Imment issa, għalhekk mela li ħarġet wada ma ġietx. Issa se taqleb jew m'intix? Immi fhem ftit. Jekk jiżżewġu l-affarijiet isiru kif suppost, ħadd ma jista' jgħid xejn fuqha u fuqna. Iż-żwieġ jagħti kollox. Wara kollox hemm dik it-tarbija fin-nofs. Qed tinsa lilna. Lili u lilek. Anki aħna qed nisru fin-nofs minħabba fija. Tgħid mhux se nitlgħu wassala jensa fuq l-artal. Ma lejn xi pulċinell. Mela m'hemmx tagħmelu. Jgħixu flimkien. Għall-inqas dik il-povra tarbija ma tiġix imċaħda minn ommu missiera. Dan għandha jetta lih. Kif? Int sir temmen fehmi bħal dan? Le ma nemminx. Nista' sir narom l-affarijiet mod ieħor. Taf x'iddejt? Int! Ma nagħmlux mod li mliħlek rasek bl-idea tagħha u biddilt fehmtek biex taqbel magħha. Ma jistax ikun li jgħixu flimkien l mhumiex miżżewġin. U laqqas li kieku biss kellhom jiżżewġu, xorta waħda jibqa' l-fatt li t-tarbija ma twilditx biżwieġ. Dak li sar sar. Imma jekk m'aħniex se ngħidu aħna dil-povra tifla se tispiċċa titlaq mid-dar u ma tiġix lura. Tilfuha. Għalija ġamtu fadik. Issa kif se titla' raħal b'dik is-sura? Dik problema żgħira, Susanna. Anzi, waħda mill-problemi żgħar. Lanqas hija problema tagħna. Il-problema hija tiegħi xi. Issa ħallik mill-problemi. U fittex mur lejn id-dara x'ommok u missierek qed jistennew fuq ix-xwieg. Sa ssib lil-ommok tistennik. Imbilli mmur dar, mhux se jibdlu fehmthom. Aktar missieri. Nafu sewwa jiena. Kull ma qed jagħmlu jittollerawni. Jistennewni nwellet. Imbagħad jagħmlu dak li għandhom jagħmluli. Imbagħad ikun wasal il-waqt li nerġa' nindaħal jien. Sa mhux aħjar inkomplu mixin. Ħajt issew, kemm hu sabiħ il-wieħed. Dun Grejbel, ma jistax ikun li naqpa ngħix taħt l-istess qafton u missieri.
li qed ħarsu lejha bħala xi ħaġa mniġsa u li t-tarbija tiegħi l-istess. Idurun jeħles minnha hekk kif titwieled. Kif jista' jkun ngħix il-bogħod minnha? Susanna, żminijiet jinbidlu. Imma missieri mhux se jinbidel. Nafu tajjeb jien. Irrid joftoma hekk kif tara l-ewwel dawl. Ara tix ma nitkellmux aktar fuq hekk. Jien waħalta frasi li rrid nitlaq mid-dar. X'tagħmel? U fejn se tmur? Għandek fejn tmur. U x'se tagħmel bil-flus? Ma tafx li titqonni lilek u lit-tarbija. Tagħmilx affarijiet li jġibuk fi gwaj akbar, Susanna. Ma nafx. Li nafu li irrid nitlaq mid-dar. Ma dumnek jekk nkellem il-missierek. Ikun għal xejn. U taf li ikun għal xejn. Susanna, stenna ftit. Isma' binni, stenna ftit qabel ma tagħmel dan il-pass. Ikun kollu żmien mitluf. Susanna, isma' binni, tagħmilx dan il-pass għax jista' jkollu konsekwenzi korra fuqek. X'konsegwenzi għar jista' jkollok milli joftmulek it-tarbija tiegħek. Demmek. Susanna, wedni li ma tagħmilx dan il-pass qabel ma tkun kellimt lili. Għalfejn? Wedni. Issa li qed nisma'kom titkellmu, aktar don nirrid nemmen dak li rajt. X'rajt Batist? Rajt, fil-fatt ma rajt xejn. Ħsibt li rajt. Iva, ċessib li rajt. Għadin ħansimaw. Imma jekk dak li rajt mhux minnu. Kemm ġejb misteri Batist? Rajt jew ma rajtx? Dan żilt salwiet biex naqta' malef tfief għal-fniek u jiena tiela lura l-fuq bħal donni rajt xi ħaġa sewda mixi qalb il-qasab. Mela x'rajt xi naffar jew? Naffar jew xi qalb il-qasab, mela ma tafx intaj ġan. Jiena xraħu ma rax Batist, ma nistax ngħid. Imma l-mara dolodu għassi. Elli fil-Knisja kulħadd trid jipprova xi ħaġa, kulħadd besa jiftaħalu. Forsi kienet il-mara li ra Batist fil-wiet. Hawn raħa kulħadd li swet ixed. Tiegħi wkoll provat tajja xi ħaġa, imma dik nos kliem għax ma tafx tfiem. Aħjar ma ftaħt ħalqi xejn. Ma nafx, imma ftakru qed nitkellmu fuq il-Ministru tal-Ħbieb. Jiena ma ġejta. Kont qed ngħid semma il-mara l-Knisja. Jien l-istess, jien li rajt. Nasmajt u lanqas sitt li rajt. Saħħiet ħbieb. Saħħiet. Għandek tajtux, il-babin dejjem jibgħatilna xi ħaġa fuq ix-nedew. Ekku għal biex għandittik Batist tal-ġabarjen. Ġis-soldi. Tal-karawet ma rridġej. Soldi. Narakom bib. Saħħa bib. Saħħa. Uwa, ejder qed iżjed. Għal min qed tajt wens. Ma kien ġej paroli. Issa ma tafx minn qiegħed ngħid. Balla stek Batist. Għalikom. Wajjen dal-waqt nara wkoll. Għala Batist. Jiena sejru wkoll saħħa. Xirridu da, naran dabbar xrati. Malli jkollok ftit ħin għala tibdel xi terħa tal-artala x'tħamġet. Tansek il-ħin namela. Dan xi ġrala. U ara ssib xi ħadd ieħor flok ta' għax m'għadniex niflaħal tax-xogħol. Imma ġralek xi ħaġa. Ġrali li ġrali, m'għadniex niflaħal tax-xogħol. Tridek nara insib xi ħadd ieħor. Ta' kollu għaxatlek biex tibda ftit it-terħa? Ili nafek, mindu kont għadek abbati tiġri ma riġlajn il-kappellan. Rajtek tikber, rajtek tidħol is-seminarju, issir saċerdot. Meta mietu għamma komissierek, dejjem provajt nejnek b'xi parir. Għaref minix, imma dejjem provajt niftaħlek għajnejk. Ta' dan dejjem ringrazzjajtlek u għad fuq il-pariri tiegħek. Isma' li dun grejbi.
Insomma, aħjar xejn, aħjar xejn, aħjar xejn. Dil-qalb li tek dejjem matul in-nar u l-lejl tixenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni li ħlomt f'lili sbieħ l-univers imżewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dalam minnu fih fittixtek fil-għaxija ma lejl difinni fih għal xejn kull jum li tawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt u għadni li ġejja ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fix id-damdam ġew id-nejja u jien ma nifinix ma ġeddidniex rebbija fis-sajf ma nafx nistrieħ m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rriħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejk il-qama tal-lejl tiegħi u n-nar taħbu bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħek li dak il-wied sabiħ il-kliem ma luġġu f'omma kull kliem li kanta rriħ sejjaħtlek biex tweġibni kull isem li nafih għajjat sakemm smajt leħni idamdam kull imkien staqsejt għalik li kontra u ma weġibni ħadd fittixtek fil-bliet kollha u ma ltqajt miegħek qatt inqalam minn ġo fija jax-xewka tal-ġien u l-ħadd ma ngħid lejla tas-sigri tagħna xfih li miet il-qalb li tek-tek mingħajr ma femet xejn li miet il-qalb li tħabbat mingħajr ma taf għalfejn x'inhi din it-tnejda li risqa l-aqma rriħ fejn miet il-qalb muġuqa li ma tistax tistrieħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejk il-qama tal-lejl tiegħi u n-nar taħbu bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħek li dak il-wied sabiħ il-kliem ma luġġu f'omma kull kliem li kanta rriħ sejjaħtlek biex tweġibni kull isem li nafih għajjat sakemm smajt leħni idamdam kull imkien Ma allura jekk sewwa binti f'daqqa waħda tiddeċiedi li titlaq mid-dar. Inti dirlek li nisa naqbgħu meta naf il-ġejjin tat-tarbija. Mhux se jiġri minni wara. Ma jien ilusa bħala il-midimba tar-raħaj. Mal jekk it-tarbija tiegħi neħħiha minn issa. Jien ma rridix. Le, Bint, le, di għad ma namela, le, Bint, le! Uħroġni barra minn dan raħal, mit-triq li tagħti lilin minn bit, imbagħad ngħidlek. U fittix uħroġni minn hawn. Għalli fidejja. U allura mhux bil-fors taħseb jew. Jien minn dan daqsxejn ta' ħanut li għandi hawn. Tax kemm nisma' stejjer? Imma possibbli Batist. Possibbli xiex. Dak li qed jingħad Piet. Jiena nħossni nitkexkex nisma' diskors bħal dan fuq Ministru tal-Alla. Taħseb li ma nafx x'inhu għaddej fir-raħal dal-lajdut kollu. Taf. Ili naf. U bqajt siket. Ma bqajt sieket.
Ma kull filgħodu meta nkun qed inqaddes ikolli l-ostja konsagrata f'idejja u nippreżenta l-adorazzjoni tal-poplu. Jiena nħares lejha u ngħidlu Mulej, inħalli din il-problema f'idejk u nitlob għalihom. U hekk isir jaf l-isqof. Għall-ewwel se nagħtik xogħol bla strapazz żejjed sakemm teħles. U mbagħad wara tkun tista' tagħmel ix-xogħol normali kollu. Tista' tikol miegħi hawn ukoll. U għall-irqad tmur id-dar tiegħek. Issa ejja miegħi nurik il-kmamar u ngħidlek x'nistenna minnek. Ejja. Dallu grazzi. Tgħid il-grazzi ma ħadux minn għandha diġà? Dak qassejs dak! Bissejjed, għax ma tmux ter. U toqgħodx tolli leħnek ma jajjentax. Wara biss inkun naf li dik reġgħet rifset l-arba ta' din id-dar, għax magħha keċċek il-barra!